Wieħed mill-proġetti li qed jitwettaq bħalissa fil-Gżira Awċija huwa x-xogħol f'Daħlet Qorrod, bajja fil-konfini tan-Nadur, żona li toffri xeni mill-isbaħ u li għandha potenzjali li tattira 20 leqa. L-aċċess għal din iż-żona huwa possibbli biss permezz ta' pont li tħalla fi stat ta' abbandun totali, tant li spiċċa ċeda. Ix-xogħol fuq dan il-pont sewa xejn inqas minn 100,000 euro, fondi maħruġa mill-Ministeru għal Għawdex. Il-Gvern impenjat ukoll li jaħdem ma' entitajiet varji tal-Knisja biex jagħtihom appoġġ fil-ħidma li qegħdin iwettqu l-aktar fil-qasam soċjali. Xhieda ta' dan huwa l-ftehim li ntlaħaq mal-parroċċa tax-Xara ta' għotja sostanzjali biex isir restawr fuq it-Tsuntir. Il-Ministeru għal Għawdex ħajkun qed jiffinanzja l-materjal neċessarju għal proġetti li jiswa 106,000 euro. Il-parroċċa tax-Xara kienet ilha titlob l-għajnuna biex ikun restawrat it-Tsuntieri li ilu snin fi stat ħażin. Eżempju ieħor huwa l-Pjazza tal-Qala, pjazza li fiha se jsir proġett li se jbiddel viżibilment iċ-ċentru ta' dan ir-raħal. Proġett li sewa 110,000 euro. 51% nkisbu minn fondi Ewropej, 20,000 mill-Ministeru għal Għawdex u l-kumplament inħarġu mill-Kunsill Lokali tal-Qala. Tkellimna mas-Sindku tal-Qala l-Perit Clint Camilleri. Din il-pjazza li nistgħu ngħidu issa spiċċat fi stat ħażin ħafna ser tkun embellish, ser nippavimentawha kollha bil-porfitu, ser nibdew l-ewwel fażi u iva fl-aħħar ser ikollna wkoll pjazza xierqa, pjazza li żgur ħadd tagħmel lil qalin kif ukoll dawk id-diversi Awċin Maltin u turisti li jżuru dil-erja daqstant popolari magħhom kburin biex ngħidu hekk. Triq illi taqqat ir-raħal tal-Qala man-Nadur hija triq ta' Grunju. Din hija triq li ilha massira għal diversi snin u tħallit f'qagħda diżastruża. Permezz tal-kisba ta' fondi Ewropej, it-triq ġiet asfaltata. Xogħol ieħor qed isir fit-triq ta' Qarilma, limiti ta' Kerċem, li twassal għal farmhouses li jattiraw tip ta' turiżmu li jġib ħafna flus. Il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo tkellem dwar l-impenn tal-Gvern sabiex jinvesti fir-residenti Awċin. Barra x-xogħol li qed jsir fil-ħula Awċin, li bijhom aħna qegħdin intejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Awċin bħal dan ix-xogħol fil-Qala kif ukoll ix-Xara, qegħdin nagħmlu xogħol ieħor madwar Għawdex li hu importanti ħafna fl-infrastruttura. Pereżempju nsemmi ftit proġetti bħal proġett kbir taċ-Ċittadella fejn inti għandek hemmhekk fondi kollha mill-Unjoni Ewropea, fondi li bil-Gvern ta' qabel kienu sejrin jintilfu. Għandek inti issa beda x-xogħol tal-bini ta' l-aħħar parti mit-triq ta' San Lawrenz fejn hemm ukoll suppost sar bil-fondi tal-Ewropa, imma l-Gvern li oħra għamel overcommitment kbir bir-riżultat li aħna se nonfqu mill-fondi nazzjonali mhux inqas minn 3 miljuni u nofs. Qegħdin ukoll nibnu pereżempju Youth and Child Care Center fir-Rabba ta' Għawdex. Dawn huma kollha proġetti kbar barra proġetti oħra li qegħdin nagħmlu biex aħna ntejbu l-kwalità tal-ħajja tal-poplu Awċi.